F'ambjent ta' dieqa, it-tnejn wara nofsinhar ingħatat l-aħħar tislima fil-Knisja Arċipretali taż-Żejtun lil Dunanċ Sejkel, fundatur tal-Fondazzjoni Dar Nazaret li miet nhar is-Sibt li għadda fl-għomor ta' 91 sena. Wara li aktar kmieni matul il-jum il-katavru tiegħu kien espost fil-pubbliku għal ftit sigħat fl-oratorju tas-Santissimu Sagrament fiż-Żejtun stess, saret iċ-ċeremonja funebri fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-omelija tiegħu, l-Isqof Awżiljarju tenna kif din kienet ċelebrazzjoni ta' ringrazzjament għal ġid kollu li għamel ma' Dunanċ f'ħajtu u tul 68 sena tiegħu fis-saċerdozzju. Semma kif Dunanċ dejjem ra li jkun ta' servizz għall-oħrajn minkejja d-diffikultajiet li għadda minnhom, kif jistgħu jiġdu żwieten fejn kien unur kbir għal din il-belt taż-Żejtun. Kompla billi qal li l-qassis Maħbub kellu fidi soda li mexxietu biex jaħdem verament għal soċjetà ġusta fejn għex dak li kien jemmen fih bħala bniedem progressiv, ħidma għal rispett, dinjità u l-protezzjoni ta' kull ħajja umana. Dwar Fondazzjoni Nazaret, l-Isqof Awżiljarju qal kif Dunanċ dejjem kellu għal qalbu l-persuni b'diżabilità, tant li ħalla ġidu għalihom biex ikunu jistgħu jgħixu b'dinjità. Qal kif ir-residenti u dawk kollha li jaħdmu mal-Fondazzjoni Nazaret żgur jgħozzu l-memorja tiegħu. Imolita il-grazzja li jara l-ħolma tiegħu isseħħ, li jara dar San Franġist infetaħ lejn l-aħħar ta' Lulju u ħadem biex dawn ikunu id-djar tal-Fondazzjoni Nazaret bl-ispirtu ta' familja fejn kulħadd iħossu milquh, rispettat u jagħmel l-esperjenza tal-għoża. F'dal-ambjent kulħadd ikollu tama ta' futur sigur għax hemm min joħossibu. Gallia Kurmi semma wkoll il-ħidma li Dunanċ għamel fil-Karitas, fiż-żgħażagħ ħaddiema Ansara, kif ukoll fis-soċjetà tal-Kleru. Christus Rex, bil-ħidma msejħa profetika tiegħu tkun ta' dawl għall-Knisja kif qatt ma kien passiv b'imħabba kbira lejn l-istess Knisja. Semma kif Dunanċ jfakkar li mhux il-ġid li tġemma f'ħajtek u li tiġbed għalik se tieħu miegħek, imma l-ġid li tagħmel man-nies, speċjalment ma' dawk l-aktar fil-bżonn. L-Isqof qala b'ringrazzjament emozzjonanti. Mulej grazzi ta' Dunanċ, benefattur kbir tas-soċjetà Maltija. Grazzi tax-xhieda qawwija li ta' bħala saċerdot. Kompli għati lill-Knisja tiegħek saċerdoti ġenwini u għaddejja mimlija mħabba bħalu. Grazzi Dunanċ, intibqa' f'qalbna. Wara l-quddiesa sar korteo bis-sem taż-żewġ għaqdiet mużikali taż-Żejtun kif ukoll dawk li ħadmu mas-saċerdot Żejtuni saċ-ċimiterju ta' San Girgor fejn indifen fil-qabar tal-Fondazzjoni Nazaret.